Il-kap tal-Oppożizzjoni u tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal li l-Oppożizzjoni għandha direzzjoni ċara, speċjalment dak li għandu x'jaqsam mal-għolli tal-ħajja. F'diskors matul dialogu soċjali organizzat mill-Partit Nazzjonalista l-ħadd filgħodu fiċ-ċentru tal-Fondazzjoni Inspire Free Line, Dr. Grech irrefera għall-istħarriġ tal-opinjoni pubblika preżenti fil-gazzetti ta' nhar ta' Ħadd. Dal-kuntest qal li l-maġġoranza tal-Partit Laburista sparixxiet u għalkemm jinsab fuq quddiem ma għandu maġġoranza kbira. Il-kap nazzjonalista qal li l-Gvern Laburista mhuwiex iffokat fuq ir-realtajiet tan-nies u akkużah li jinsab aktar meddi fuq innifsu. Kompla li l-Gvern qiegħed jikkontribwixxi direttament għall problema tal-għolli tal-ħajja dan hekk kif skontu l-għotja tal-kola għal-2024 waslet żieda fil-prezzijiet tal-prodotti u s-servizzi. Qal li mhux in-negozji kollha setgħu jassorbu t-telf mill-qlieħ tagħhom biex jagħmlu tajjeb għaż-żieda. Qal li fil-waqt li l-Partit Nazzjonalista jaqbel li jiżdiedu l-pagi, is-soluzzjoni għal dan huwa fost oħrajn l-implementazzjoni tal-proposta tal-krediti tat-taxxa li resqet l-Oppożizzjoni. Minkejja dan Dr. Grech qal li l-Gvern qed jibqa' jimpika anke jekk imur kontra l-fehma tal-imsieħba soċjali li qal qablu mal-proposti tal-Oppożizzjoni. Żied jargumenta li l-mewġa tal-għolli tal-ħajja mhix realtà biss għall-pensjonanti dak fuq il-benefiċċji soċjali jew oħrajn bidħul minimu, imma realtà li bosta qed jaffaċċjaw. F'dan l-isfond tkellem dwar il-politika tal-Partit Nazzjonalista li qal tirrifletti ħtiġijiet tan-nies billi qed isir b'konsultazzjoni mal-anzjani, il-familji, in-negozju u l-imsieħba soċjali. Għaldaqstant qal li jekk il-poplu jrid is-soluzzjonijiet jeħtieġ jafdal il-Partit Nazzjonalista, irrimarka li huwa biss gvern ġdid nazzjonalista li jisma' u joffri soluzzjonijiet meħtieġa kif għamel din il-ġimgħa meta ressaq il-mozzjoni parlamentari biex il-Kamra tat-Deputati tiddibatti l-għolli tal-ħajja.